Id-direttur tal-Moviment Tagħna Anna Vella tiċħat li waqt programm fuq radju kienet qalet li hemmhix kontra dħul tad-divorzju f'pajjiżna. Hija kienet qalet dan madwar 3 snin ilu waqt programm fuq Campus FM immexxi minn dun Joe Borch. L-ġi miżda waqt li programm Vespri fuq Favorite Channel, Anna Vella ċaħdet li hija kienet qalet li mhix kontra id-divorzju f'Malta. Ftana qed jiżdied. Jiena tiskantani kif sa ftit snin ilu inti ddikjarajt fuq ir-radio tal-università li inti m'intix kontra d-divorzju. No, għatmatta, zgulli le. Mela, morru online. Morru online. Sibu l-intervista li għandek, li għandek inti, ma l-professur, ma Father Joe Borch, u l-professur Pirota. Għatmetta, u għallek da raġuni. Fejn inti għed, għed jina ma rriċ niġi labeled, smajtu l-lum. Bi rispet kollu, għed tamlu propaganda, għomint komx informati. Tlet snin ilu żdawat il-programm mhux kelma bejtnej fuq Campus FM, Anna Vella kienet iddikjarat mod ieħor. Jien ma nixtieqx niġi tabellata jew jitagħmilli dik it-tabella taħti fejn tgħid jiena kontra divorzju. Anna Vella iżda baqgħet tinsisti li qatt ma qalet dan id-diskors dan minkejja li għal aktar minn darba l-avukat Andy Ellul sema recording tagħha ta' dak li kienet qalet tlet snin ilu.